Il-ġimgħa filgħaxija f'ċerimonja fil-Konkatedral ta' San Ġwan u fil-Palazz tal-President fil-Belt tfakkar it-30 anniversarju mit-twaqqif tal-gvernijiet lokali fil-Gżejjer Maltin. Kien it-30 ta' Ġunju tal-1993 li nħareġ qatt numru 15 bliġi mill-Parlament Malti biex tipprovdi għat-twaqqif tal-Kunsilli Lokali. Il-qudies ġiet iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Cicluna fil-preżenza tal-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu Mirjam Vella. Fil-bidu tal-qudies il-Presidenti Reġjonali poġġew il-bnadar ta' reġuni rispettivi fuq il-kanċell f'sinjal simboliku. F'diskors tal-okkażjoni il-President semma kif il-Kunsilli Lokali għexu tibdil kbir li għaddiet minnu s-soċjetà tul is-snin. Iżda nota li minkejja kollox il-Kunsilli kienu u baqgħu l-ewwel post ta' referenza ċittadin biex iħares it-tisħiħ u t-tisbieħ tal-lokalità fejn jgħix. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli qalet li għal dawn l-aħħar 3 deċenji il-Kunsilli Lokali ħadmu servew viċini residenti rispettivament mill-isfidi u l-bżonnijiet tal-lokalitajiet rispettivi. Illum 30 sena wara qegħdin hawnhekk wara li ftit tax-xhur ilu nedejna l-viżjoni strateġika nazzjonali għall-Gvern Lokali sabiex inkomplu niġġeddu u naffaċċjaw l-isfidi ġodda li jiltaqgħu magħhom il-Kunsill Lokali Maltin u Għawċin. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li kull min jaħdem fil-qasam tal-Gvern Lokali għandu jħossu gburi b'dak miksub tul is-snin u tenna l-importanza li wieħed ħares il-quddiem għal aktar ħidma. Il-Kunsill Lokali u Reġjuni daħlu fil-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin, tan-negozji Maltin u Għawċin, u aħna rridu nkomplu nagħmluhom iktar relevanti u li jagħtu għajnuna biex inkomplu nkabberu il-komunitajiet u s-soċjetajiet tagħna.